Il-ħajja ta' kuljum f'pajjiżna għal kull ġurnata qiegħda tinbidel kif kull ma jmur qed ikompli jikber in-numru ta' każi tal-COVID-19. Silenzji mhux normali f'Taslima fejn imdorrin bil-ħsejjes kontinwi tal-vetturi. Ħoss li kien nieqes illum. L-istess kiet fil-Belt Valletta. Ħadna il-kumment ta' xufier ta' taxi fejn qalinna li l-ġurnata kienet waħda kwieta. Xejn issa bejtu għal-Mettarani vordi li minn dalodu. Vojta qas nismaw. Il-ftit nies li kien hemm Taslima tista' tgħid kienu kollha turisti. Anke fil-Belt Valletta sa minn kmieni filgħodu deru turisti għaddejjin fit-toroq prinċipali. Jidher il-kwarantina li suppost hija obbligatorja ma tantx qed tinkwieta lil dawn it-turisti u sa issa ħadd ma jaf jekk hux qed jingħataw multi jew le.